Għal darba darbtejn, l-eks mexxej soċjalista u llum il-kap tad-Delegazzjoni Soċjalista Malti fil-Parlament Ewropew Alfred Sant ikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li vot għal Sant u sħabu il-kandidati tal-Partit Soċjalista Malti ifisser vot tas Soċjalisti Ewropej u allura vot kontra Malta għax issa konferma u stess li s-Soċjalisti Ewropej iridu jkissru l-benefiċċji li pajjiżna jgawdi bis-sistema tat-taxxa li juża. Veru, il-grupp soċjalista huwa favur l-armonizzazzjoni tat-taxxa? Iva, netaqbel, is-soċjalisti jaqblu mal-armonizzazzjoni. Palissa l-Unjoni Ewropea tħalli fidejn l-Istati membri biex joħolqu u jmexxu is-sistema ta' tassazzjoni li jridu huma. Taħt gvernijiet nazzjonalisti dan kien ta' inċentiv biex pajjiżna seta' jiġbed leħ setturi ġodda ta' investiment internazzjonali bħal gaming u l-avjazzjoni. Meta fl-2013 il-Labor tela fil-gvern din is-sistema baqgħet tintuża għax musħatu sħabu raw li din qed tkun ta' ġid għal pajjiż. Iżdissa, il-Partit Soċjalista Malti għażel li jiffirma biex jingħaqad mas Soċjalisti Ewropej b'manifest elettorali wieħed li fost l-oħrajn qed jgħid li l-Istati membri m'għandhomx igawdu mill-benefiċċju li joħolqu s-sistema ta' tassazzjoni tagħhom. Dan qed iwassal għal kritika ta' ħafna fosthom tal-Partit Nazzjonalista li bħala membru tal-Partit Popolari Ewropew ma jaqbilx ma' din il-proposta kontra Malta. Anzi qed joħroġ dejjem aktar fiċ-ċar li vot għal Partit Nazzjonalista u allura għal Partit Popolari Ewropew u vot favur Malta. Wara li anke l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ikkonferma ftit tal-jimilu li s-Soċjalisti Ewropej ilhom iridu jbidlu s-sistema ta' tassazzjoni tal-Istati membri minn meta kien għadu MP. Dan il-programm ftit Malta idla tafu jiena kont membru parlamentari. Waqt programm fuq ix-xandir tal-Istat, l-eks mexxej soċjalista Alfred Sant ikkonferma għal darba darbtejn li vot għas-Soċjalisti Ewropej u vot kontra Malta. Iva, netaqbel, is-soċjalisti jaqblu mal-armonizzazzjoni. Veru, il-grupp soċjalista huwa favur l-armonizzazzjoni tat-taxxa? Din mhix l-ewwel darba li s-Soċjalisti Ewropej iridu jaħdmu kontra pajjiżna. Fil-fatt madwar sena u nofsilu, is-Soċjalisti Ewropej li l-MPs tal-Labor huma parti minnhom ippreżentaw emendi fil-Parlament Ewropew li ddeskrivew lil pajjiżna bħala tax haven. Minnaħa l-oħra kellha tkun il-ħidma intensiva tal-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista li waqfu biżbriex din l-emenda. Dakinhar Alfred Sant u Muscat ma kinux kapaċi jikkonvinċu li sħabhom is-Soċjalisti.